Fi frar li ġej ser ikun hemm pjan ikkoordinat dwar il-qbit tal-bal taż-żonżan biex tiġi kkontrollata l-popolazzjoni tagħhom. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo waqt id-diskussjoni dwar l-estimi finanzjarji tal-Ministeru li jmexxi. Il-bal taż-żonżan huwa ta' teddida għan-naħal. Fix-xhur li għaddew kien hemm żieda fil-popolazzjoni li anke taffettwa l-agrikoltura f'pajjiżna għax in-naħal huwa bżonjuż għall produzzjoni tal-ikel. Il-Ministru Refalo qal li fix-xhur li għaddew minn mindu faqet il-gwerra fl-Ukrajna, il-Gvern ħadem biex jiġu assigurati kemm il-provvista tal-qmugħ u ċereali kif ukoll l-istabilità fil-prezzijiet tagħhom għall-konsumatur. Permezz ta' din l-iskema l-operaturi ġew offruti assistenza finanzjarja bbażata fuq id-differenza fil-prezz bejn il-prezz tax-xiri bħalissa u l-prezz ta' qabel il-gwerra. Barra minn hekk, l-importaturi ta' ċereali ġew mejjuna finanzjarjament permezz ta' skemi mill-Malta Development Bank. Dwar ir-riforma fil-kera tar-raba, il-Ministru Anton Refalo qal li dan ser ikun qed jagħti serħan il-moħħ lill-bdiewa. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u l-Ħarsien tal-Annimali Alicia Buġeja Sajt qalet li s-sena d-dieħla l-Gvern ser jinvesti 200,000 euro sorveljanza kontra l-illegalitajiet minn sajjieda barranin u għal protezzjoni tas-sajjieda Maltin. Is-Segretarju Parlamentari qalet li fix-xhur li ġejjin se tiġi varata kampanja nazzjonali ta' tiswija ta' tes. Semmit ukoll l-għajnuna li l-Gvern tasa biex jikkumpensa l-għoli tal-fuel għas-sajjieda. Propju dan il-Gvern f'perjodu ta' inċertezza l-ewwel ħaġa li għamilna anke meta għola l-fuel għas-sajjieda morna quddiem l-Unjoni Ewropea u ġibna 700,000 euro ta' għajnuna sabiex inkunu nistgħu nżommu ir-reżiljenza ta' dan is-settur. Hija qalet ukoll li ċimiterju tal-annimali domestiċi f'Taqali ser jibda jopera mis-sena li ġejja. Min-naħa tagħha d-deputat Romilda Baldacchino Zarb qalet li l-Gvern għandu jagħti trattament xieraq lill-annimali. Jeħtieġ li nassiguraw li jiġu mdaħla standards sabiex jirregolarizzaw il-breeders, trainers, groomers u pet sitters. B'hekk nassiguraw trattament xieraq lejn l-annimali tagħna.